Il-Kamra tal-Kummerċ appellat biex ħadd ma jfixkel u jagħmel ħsara l-finanzjament tal-Unjoni Ewropea għal pipeline tal-gass. Fi stqarrija l-Kamra tal-Kummerċ fissret din il-ħsara bħala logħba perikoluża. Dan qalitu fi sfond li Matthew Caruana Galizia kritika l-pjan li l-Unjoni Ewropea tiffinanzja l-proġett tal-pipeline tal-gass li dwaru Malta għandha pjanijiet li eventwalment jgħaddi minnu l-idroġenu gass iżjed nadif mill-LNG li nużaw bħalissa. Anki l-Partit Nazzjonalista ħareġ wassal messaġġ kontra fuq it-tema tal-enerġija bl-oppożizzjoni tkompli tattakka l-proġett tal-Power Station tal-gass li ġġenera l-elettriku b'enerġija ferm iżjed nadifa minn dik ta' żmien Gonzi-PN, il-heavy fuel oil. Fuq il-Midja Nazzjonalista wkoll twasslu messaġġi ta' tfixkil. Il-Kamra tal-Kummerċ sostniet li għal-ġid tal-pajjiż u l-komunità kummerċjali ħadd m'għandu jfixkel fil-finanzjament tal-fondi Ewropej biex pajjiżna jagħmel il-qalba li jmiss lejn enerġija iżjed nadifa. Huwa importanti li sal-2028 pajjiżna jkollu pipeline tal-gass, sostniet il-Kamra tal-Kummerċ li semmit l-istess data li semmit il-ħamis il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli. Il-Kamra tal-Kummerċ qablet ukoll mal-viżjoni tal-Gvern li l-pipeline tal-gass eventwalment jintuża biex iġib l-idroġenu mill-Ewropa. Qalet li l-pjan tal-użu tal-pipeline għall-idroġenu jtejjeb il-vijabilità fit-tul tal-proġett tal-pipeline tal-gass. Il-ħamis il-Ministru għall-Enerġija qalet li l-Gvern irid jimxi f'direzzjoni ta' użu ta' enerġija rinnovabbli u iżjed nadifa, apparti li tħabbar il-proġett tat-tieni interconnector. Dr. Dalli qalet li tissemgħu ċifri inkorretti ta' ħlas ta' 100 miljun euro lill-Electrogas f'każ li pajjiżna jeqleb għall-idroġenu. Sostniet li l-pipeline tal-gass u ppjanat li jservina għal 35 sena. Irremarkat li l-impjanti tal-enerġija li għandu pajjiżna bħalissa jservuna għal 18 il-sena. Ir-realtà li jekk ma jkunx dal-pipeline nibqgħu noħorġu ħafna iktar flus kull sena. Jiena nippreferi ninvesti f'hydrogen ready pipeline li l-pajjiż jaqilgħu mill-infrastruttura eżistenti u li jmexxi lil dan il-pajjiż il-bogħod mill-fossil fuels. Għaliex jekk mhux se jsir ser nibqgħu marbutin sfortunatament mal-fossil fuels. Meta għandna impenn mal-Green Deal Ewropew, meta għandna impenn li niddekarbonizzaw l-ekonomija tagħna u pajjiż żgħir li huwa maqlugħ mill-kumplament tal-Unjoni Ewropea għaliex aħna gżira il-bogħod minn mainland Europe, għandu jkollu is-sorsi biex verament inkunu nistgħu nittappjaw f'enerġija alternattiva u enerġija nadifa.